Inselmilkom. Illum il-ħadd 2 ta' Frar il-Knisja tiċċelebra l-preżentazzjoni tal-mulej 40 jum wara t-twelid tiegħu. Il-quddiesa tal-lum se tiġi ċċelebrata fil-kappella taċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serent Nimamo fl-Isptar Mater Dei, peress li llum niċċelebraw ukoll Jum il-Ħajja. Imexxi l-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien ma' Patri Mario Attart. Patri Mario Attart flimkien ma' Patri Gino Ciangura, it-tnejn mill-Ordni Franġiskan Kapuċċin, iwettqu ħidma pastorali u akkumpanjament mal-pazjenti, rabatom u l-ħaddiema taċ-Ċentru tal-Onkoloġija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-paċi ma'kom. Iltqajna dan il-post aziz, Serent Nimamo Oncology Center, Samok, fil-kappella, f'din il-festa sabiħa, l-festa tal-prezentazzjoni tal-mulej, 40 jum wara l-miliet. 40 jum wara l-miliet, it-tradizzjoni tajdinna li Marija u Giuseppi obdew il-liġi ta' Mosè u prezentaw l-ewwel tarbija ta' Marija, l-unika waħda Ġesu, propju lill-Alla. U Alla nnifsu li jidħol fit-tempju tiegħu u juri lilu nnifsu bħala id-dawl ta' ħajjitna. Ejjew nilqgħu il-mulej bħala dawl ta' ħajjitna llum, nitolbuh ikun dawl fid-dlam tagħna. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Eħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-ori ta' smewiet u paċi flat lil-bnedmin ta' dida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natubġie, irrodu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qattal tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-oli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox illum ibnek il-waħdini kien ippreżentat fit-tempju fis-sura ta' bniedem bħalna. Fiċ-ċokontana nitolbu l-kobor tiegħek biex aħna wkoll nkunu preżentati quddiemek b'ruħna safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari miktib tal-profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej Alla. Arawni se nibgħat il-messaġġier tiegħi iwitti triq qudiemi u jasal minnu fih fit-tempju tiegħu is-sit mistenni minnkom. U dan l-anġelu tal-patt li intom imxenqa għalih dalwaqt ġej. Hekk jgħid il-mulej tal-eżerċiti min se jiflaħ għal jum il-miġja tiegħu, min se jżomm fuq riġlejh għad-dera tiegħu, għaxu bħan-nar tal-ħaddiet, bħas-soder fin tal-ħassiela.
jintefa' bil-qiegħda ħajdewweb u jnadda fil-fidda u jsaffi u jirfina n-nisel ta' Levi bħalli kieku deb u fidda. Huma mbagħad jersqu quddiem il-mulej b'offerta xierqa u ssir toġbu lill-mulej kull offerta tal-art Ġuda u Ġerusalemm bħal fi żmien imbeda bħal fi snin ta' qabel. Il-kelma tal-mulej. Noddu ħajr il-Alla. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Nejdu sultan tal-glorja. Intrefow o bibin, intrefow intom bibin ta' dejjem. Ħalli jidħol is-sultan tal-glorja. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Minu dan is-sultan tal-glorja? U l-mulej tal-eżerċiti u s-sultan tal-glorja. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Qari mill-litra lill-Lut. Billi l-uliet għandhom l-istess demm u ġisem, Ġesu wkoll bl-istess mod sar bħalhom biex b'mewtu jeqret is-seta ta' dak li kellu l-mewt f'idejh, jiġifieri x-xitan, u jeħles il dawk kollha li minħabba fil-biża' tal-mewt kienu mjassrin għal umurhom kollu. Għax ta' bilħaq mhux lill-anġli jrid jgħin, imma lil uliet Abraham. Għalhekk kellu jkun jiġbaħ lil ħutu f'kollox, biex ikun qassis ħanin u fidil f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla u biex ipatti għad-dnubiet tal-poplu. Għax billi hu stess bata u kien imġarrab, jaf jgħin il-dawk li huma fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta l-ilhom iż-żmien tat-tifsija tagħhom skont il-liġi ta' Mosè ħadu l-Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh il-mulej bħalmu miktub fil-liġi tal-mulej. Kull tifel li jittwielet l-ewwel wieħed jiġi konsagrat lill-mulej. U biex joffru b'sagrifiċċju pargamim u żewġ tibċiċen kif jingħad fil-liġi tal-mulej. Kien hemm f'Ġerusalemm raġel jismu Xmun. Dan kien raġel ġust u twajjeb li kien jistenna l-faraġ t'Iżrael u l-Ispirtu Santu kien fuqu. U kien imnebbaħ mill-Ispirtu Santu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara l-Kristu tal-mulej. Mela ġie fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u x'in il-ġenituri ġibu t-tarbija Ġesu biex jagħmlu dak li kienet trid il-liġi u ħadu fuq dirajh birek l-Alla u qal issa osit, tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-slim skont kemmtek għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jint ħejjej tal-popli kollha, dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qed jingħad fuqu u Xmun berikom u qal lil Marija ommu ara dan se jġib il-waqa' u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael se jkun sinjal u jmeruh. U intu kol min-naħa tiegħek sejf jinfidlek ruħek ħalli jinkixfu l-ħsibijiet moħbija ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser. Din kienet imdaħla ħafna fi żmien wara ġbubita
kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad baqgħet armla. Sakemm kellha 84 sena ma kienitx titwarrab mit-tempju, lejlu nar taqdi fis-sawm u t-talb. U dak il-ħin stess waslet u bdiet tfaħħar l-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma daw kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn Galilija fil-belt tagħhom Nazaret u t-tifel baqa' jikber u jitqawwa u jimtela bil-grazzja u jimtela bil-erf u l-grazzja tal-Alla kienet fuq il-kelma tal-mulej. Hija laqa sabiħa din il-laqa li qed niċċelebraw illum, laqa ta' koppja żagħżugħa u tarbija ta' 40 jum u żewġ persuni anzjani, Xmun u Anna. Hemm il-laqa ta' diversi ġenerazzjonijiet. Il-familja ta' Nazaret ta' Giuseppi u Marija jobdu il-liġi ta' Mosè, smajna fl-ewwel qari l-eruq ta' din il-liġi, li kienet liġi li qiegħda tiċċelebra il-ħelsien li jagħtina Alla. U bħala offerta ta' dan il-ħelsien, kull familja kienet tippreżenta l-ewwel tarbija lil Alla bħala ratti l-ħajr tad-don tal-ulied, imma wkoll bħala turija tal-fatt li il-ħajja hija don ta' Alla u li aħna nirċevuh mingħand Alla. Alla huwa sit il-ħajja. Ir-rit tal-preżentazzjoni ta' din tarbija fit-tempju għandu dan is-sinifikat profond. Anke il-familja ta' Nazaret bil-vjaġġ tagħha lejn Ġerusalem u bil-fatt li obdiet il-liġi ta' Mosè qiegħed tirrikonoxxi li Alla u Alla sit il-ħajja, li d-don ta' ħajja ġdida ġej minn għandu. Kif ukoll jagħmel ix-Xmun li fl-erf tiegħu iħalli lilu nnifsu f'idejn Alla imma jgħidlu issa tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi sliem skont kelmtek. Anke Xmun qiegħed jirrikonoxxi li mhux biss il-bidu tal-ħajja imma anke t-tmiem tal-ħajja huwa f'idejn Alla. Issa tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi sliem skont kelmtek. U għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek. U x'kien qiegħed jara Xmun meta għalek? Kienet jara tarbija ta' familja fqira. Fejn nafu li din il-familja irżina li ħana nqimu kienet fqira. Għaliex il-liġi ta' Mosè kienet tajt li kont tifdi l-ewwel iben blotja ta' ħaruf. Imma min ma kellux biex jixtri ħaruf seta' joffri 2 tibċiċen. U din hija l-offerta li tissemma meta Marija u Giuseppi imorru it-tempju ta' Ġerusalem. L-offerta tal-iżjed fqar. Wara kollox din il-familja ippreżentat bħala fidja t-tifel 2 tibċiċen jew pargamim, imma fidejhom huma jippreżentawh lit-tempju kellhom l-iben ta' Alla, il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. U jħares lejn din it-tarbija Xmun, bniedem ta' fidi li jaf li l-ħajja tiġi minn Alla u meta tintemm f'idejn Alla, jaraf is-salvazzjoni, id-dawl għall-ġnus, il-glorja ta' Iżrael. Jaraf ukoll imma sinjal li mmeruh. Hekk jgħidilha lill-ommu, dan huwa sinjal li jagħti meruh. U waqt li aħna qed intemmu l-istaġun tal-milied b'din il-festa
tal-gandlura tal-preżentazzjoni tal-mulej fit-tempju meta kellu 40 jum, diġà bdejna nħarsu lejn il-moment meta aħna l-bnedmin se niċħduh, semmeruh, ikun sinjal li meruh. U lila jafżal li se tkun id-duluri u lilek sejf jinfidlek ruħek. Min din l-espressjoni ta' xmun kif nafu aħna meta nqimu l-Marija Addolorata inqimuha wkoll biex bija ta' minfuda b'sejf. Ġejja minn din il-frażi li juża xmun u li semata din il-frażi meta t-tarbija kellha biss 40 jum. Ta' 40 jum il-Madonna semet kelma ta' faraġġ għax it-tifel huwa dawl tal-ġnus, imma wkoll kelma ta' niket. Dan għad ikun sinjal li meruħ sejf jinfidlek ruħek. B'xi mod dan id-dialogu bejn dawn il-persuni, bejn il-ġenerazzjonijiet, hemm ukoll l-inżul u tlajja tal-ħajja. Ġesu verament huwa dawl tal-ġnus, imma jiddependi minna jekk nilqoħx jew le. Il-kelma tal-la stess illum tgħidilna li hemm iċ-ċans li mmeruh, kultant immeruh għax il-kelma tiegħu ma toġobniex, kultant immeruh għaliex lill-Alla ma nqimuhx bħala sit il-ħajja, la fil-bidu u lanqas fit-tmiem. Anna bint Fanuel tirrealizza li fit-tempju wasal l-iben ta' Alla. Dak il-ħin stess jgħid il-Vanġelu ta' San Luqa li qrajna llum li tfaħħal l-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Din il-mara anzjana li għamlet ħajjita ta' armla taqdi lejlu nar fis-sawm u t-talb għandha dawl speċjali taraf din it-tarbija ta' familja fqira minn Nazzaret dak li għandu jġib il-fidwa għal Ġerusalem. Il-familja ta' Nazzaret tirritorna lejn ir-raħal tagħhom. It-tifel jibqa' jikber u jitqawwa u jimtela bil-erf. U l-grazzja ta' Alla kienet fuq. U permezz ta' Ġesu, il-grazzja ta' Alla hija fuq kull wieħed u waħda minna. Min hawn, minn Samok, mis-Serentni Mamo Oncology Center, nixtieq insellem il-morda kollha tagħna. Imma anke min jieħu ħsiebhom. Ħadd pjaċir ninnota lil Papa Franġisku meta ħabbar l-indulġenza tal-ġublew, jifieri il-maħfra ta' tpattija kollha ta' dnubietna, għata ta' din il-grazzja lil morda kollha tagħna, ma mhux biss, lil daw kollha li jieħdu ħsiebhom. Mhux il-morda biss, lil daw kollha wkoll li jieħdu ħsiebhom. Illum, waqt li qegħdin niċċelebraw ukoll il-ġublew tar-reliġjużi, u allura nsellem il-Fader Mario li qed jagħti ħajtu hawnhekk fis-servizz pastorali għal morda tagħna fl-Oncology Center, u miegħu insellmu li reliġjużi kollha ta' Malta u Għawdex tad-dinja kollha. Għax tradizzjonalment it-tnejn ta' frar huwa dedikat għal dawk il-persuni li Alla sejħilhom biex ikunu konsagrati fil-Magħmudija b'mod speċjali, totalment mogħtija għal ħajja tal-Vanġelu, għax-xhieda tal-Vanġelu u għal qadi tal-poplu ta' Alla. Ma waqt li nsellmu wkoll ir-reliġjużi, insellmu lil morda tagħna. Il-Papa jixtieq li l-morda tagħna wkoll li kollhom f'din is-sena tal-ġublew il-grazzja sħiħa tal-ġublew minn fuq is-sodda tagħhom, mill-ward fejn qegħdin, u magħhom kull min jieħu ħsiebhom. Jalla l-mulej f'din is-sena ta' grazzja ikun għalina dawl, ikun għalina glorja. Jekk aħna xi darba merejnieh, ikun għalina maħfra. Jekk aħna lill-ommu xi darba nifidnija bis-sejf tad-dulur għax maqdarna lila jew il-bina,
ejjew nieħdu wkoll il-grazzja tar-ħarsa ħanina tagħha. Kif ngħidula fis-Salve Reġina, ħaqqati itfa' fuqna il-ħarsa tal-ħniena tiegħek. U l-ħarsa tal-Omm tkun dik li twassalna dik it-tarbija li llum qiegħda ġġorr fi ħdana hija tippreżenta lill-mulej fit-tempju. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li ħadd il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Jum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqarma mudija waħda l-mafra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Imdawlin mill-kelma ta' Alla llum ejjew nitolbu lill-mulej ikun għalina faraġġ, ikun għalina dawl, ikun għalina glorja. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex aħna narfu lil Alla bħala sit ta' ħajjitna, kemm fil-bidu, kemm matul ħajjitna, kemm ukoll meta jasal it-tmiem ta' ħajjitna fuq din l-art. Nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha tagħna b'mod speċjali dawk li qegħdin rikoverati dan iċ-ċentru ta' onkoloġija, is-Samok, imma għal-morda kollha fid-dinja. Nitolbu. Nitolbu għal kull min juħsieb il-morda tagħna, il-professjonisti, l-istaff, mediku u anke dak il-carers ta' kull grad li qed jagħtu servizz importanti ta' kura u ta' mħabba. Il-mulej ikun il-faraġġ, is-saħħa u l-imħabba tagħhom. Nitolbu. Dan il-ġublew ta' reliġjużi nitolbu għal reliġjużi kollha tagħna madwar id-dinja kollha. Biex il-mulej iseddaqhom fl-impenn tagħhom li jkunu xhieda ta' kastità, ta' ubbidjenza u ta' faqar, ta' ħajja evanġelika. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali b'mod speċjali nitolbu għal paċi fl-art ta' Ġesu. Slima għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-mulej mill-idejk is-sagrifiċċju għatif il-glorja ta' ismu għal-tiġijiet tagħna u tal-Knisja Mazza kollha
Mulej inti rit li ibnek il-wahdini joffrilek li dun nifsu bħala ħaruf bla teba tas sagrifiċċju għas-salvazzjoni tad-dinja. Ilqa nitolbuk dawn l-offerti li l-Knisja ferħana edha tagħmillek għat-tiġdid tal-istess sagrifiċċju bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Illum li ben tiegħek li hu miegħek minn dejjem u għal dejjem kien ippreżentat fit-tempju u l-Ispirtu Santu u rieħ qudiemna bħala l-glorja ta' Iżrael u d-dawl tal-ġnus. Għalhekk aħna nilqgħu ferħana lis-Salvatur li inti battilna. U flimkien mal-anġlu l-qaddisin tiegħek infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewt u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati għal-ħobs ratti l-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-fel għaw minn tiegħek, nistennew f'sama tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħedna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Jifallimna u ridna namlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnata, li kull li titin kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apposti tiegħek, nħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-aqda li jintrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin.
il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew l-inna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħed nubit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħed nubit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħed nubit ta' dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewtijek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddistijek eħlisni miħtieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħed nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdajt biss kelma waħda u ruħi tkun fil. Isem d-dem ta' Kristu għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu. Bitqarbina mqazza li għamilna mulej temfina l-milja tal-grazzja tiegħek kif temmejt ix-xewqa tax-xmun il-ġust. U bħalma hu ma rax il-mewt qabel ma laqa fid-dirajh lil Kristu, hekk ukoll għamel li aħna nimxu l-qudiem biex nilqgħu lil mulej u nitlu miegħu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nistidinkom qabel intemmu din il-qudiesa li nitolbu kif tixtieq ukoll il-Knisja skont l-intenzjoni tal-Papa bħalma ħabbu ngħidu aħna għar-rebħ tal-indulġenzja hija ħaġa sabiħa li aħna meta nilqgħu din il-grazzja nkunu maqudin anke mas-suċċessur ta' San Pietru mal-Papa. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, lopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. F'din is-sena fejn il-Knisja Kattolika qed tiċċelebra l-Ġublew tat-Tama, naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum mill-Kappella taċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serent Nimamo fl-Isptar Mater Dei. Illum nitolbu lil Ġesu tarbija ippreżentat fit-Tempju biex ikun hu it-tama tagħna u jagħtina l-qalb u r-rieda biex nibqgħu nħobbu u naqdu anke fil-mumenti diffiċli li nkunu għaddejjin minnhom. Infakrukom li fil-5:30 tal-lejla se jiġi ċelebrat il-ġublew ta' reliġjużi ġewwa ż-Żejtun fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħajja Konsagrata. Dan jibda b'ċelebrazzjoni qasira minn quddiem il-Kunvent tas-Sorijiet tan-Nazzarenu fiż-Żejtun, isir pellegrinaġġ qasir sal-Knisja Parrokjali ta' Santa Katerina biex imbagħad fis-sitta tibda l-quddiesa. Kulħadd mistieden jattendi u jitlob lill-Alla għal aktar vokazzjonijiet. Nawguralkom il-komplament tal-ħadd it-tajjeb.